step one, you say we need. Kemm nisimgħu bis-sejjer ta' nies famużi li jinħakmu fil-vizzju tad-droga u jispiċċaw iħallu ħajjithom għax ikunu tilfu kull kontroll. Imma mhux kull storja għandha tmiem traġiku. B'nota pożittiva inħarġu lejn personalitajiet li rnexxinhom jiġbdu lilhom infushom mix-xifer u jirkupraw ħajjithom. Robert Downey Jr. attur ta' intensità rara kien diġà beda jesperimenta bil-marijuana ta' 6 snin. Kien jgħix f'dar fejn id-droga kienet aċċessibbla ħafna. Riżultat li sa meta kellu 22 sena kien diġà maqbud f'battalja ma' kull xorta ta' droga. Kien arrestat diversi drabi u l-karriera promettenti tiegħu li tiġà raftit ftit. Sakemm fl-aħħar fl-2002 wara riabilitazzjoni serja, inexxillu jeħles mill-vizzju u għadu nadif sal-lum. Il-karriera tiegħu li tasplodiet u issa huwa wieħed mill-aktar attur infittxija ġewwa Hollywood. Charlie Sheen, famuż fis-serja televiżiva Two and a Half Men, għadda ħafna minn ħajtu jiġġieled mal-problema tad-droga, alkohol u nisa. Ta' 11-il sena kien diġà jieħu l-kokaina u aktar ma kiber aktar kien iħawwad. Missieru l-attur Michael Sheen iddeċida li l-uniku mod li jipprova jgħin it-tifel kien li jirrapportah lil l-awtoritajiet u peress li diġà kien taħt probation saf arrestat u mibgħut għal riabilitazzjoni forzata. Naħseb ftit nies fid-dinja ma jafux minn Angelina Jolie, attriċi miżbieħ nett li għaddiet minn problemi tagħha wkoll. Sa ftit snilu ma kienx hemm droga li ma provatix u kellha stil ta' ħajja pjuttost imċaqlaq. Illum però hija mara differenti ħafna. Ħalli dik il-ħajja warajha żviluppat il-karriera tagħha, rebħet Oscar, adottat diversi tfal u saret ukoll ambaxxatriċi ta' Nazzjonijiet Uniti għar-refuġjati tal-gwerer. Nispiċċaw Robin Williams. Diffiċli wieħed immaġina li attur tant maħbub bħalu kellu problemi serji bil-kokaina. Kien tilef il-kontroll ta' ħajtu sakemm miet ħabib kbir tiegħu, l-attur komiku John Belushi b'overdose. Dan kien l-iskoss li kellu bżonn Robin u daħħal lilu nnifsu fi klinika biex jipprova joħroġ mid-drawwa. Innexxielu u llum reġa sar wieħed mill-atturi l-aktar rispettati f'Hollywood fejn saħa sitra rebaħ ukoll Oscar. Wieħed m'għandux xaq ta' qalbu. X'int tkun mitfun fil-ħajja sewta tad-drogi sejr bħal dawn forsi jagħtu tama li dejjem imxaq ta' dawl fil-fond tal-mina.